Nhar il-Ħadd l-1 ta' Settembru, il-Moviment Missjonarju Ġesu fil-Proxmu se jkun qed jitella maratona ġbir ta' fondi bris il-ħidma li qed jagħmel fatt ta' proġetti missjonarji fl-Afrika. Aktar dwar l-iskop ta' dan il-Moviment Missjonarju kellimna d-direttur tal-Moviment Father Alex Kawki. L-iskop oriġinali tal-moviment Dun George meta waqfu kien li jipprova jgħin lil dawn it-tfal li huma ħafna u ħafna inqas xortjati minna. Mhux hekk li għalina qatt ma ninkwetaw li pereżempju kif tgħid m'għandniex ilma u rridu morru ma nafx kemm mili biex inġibu l-ilma qatt ma jgħaddilna minn ġemoħna dan. Il-ħidma ta' dan il-Moviment Missjonarju hu li jagħti ħajja dinjituża lil tfal il-bogħod minn pajjiżna biex wara li jkollhom l-aċċess għal ħtiġijiet bażiċi ta' kuljum, anke jibdew it-triq edukattiva tagħhom. Fil-fatt, dan il-moviment bena u għadu qiegħed jibni skejjel għal tfal tetajiet żgħar biex ikollhom opportunità aħjar li jidħlu f'istituzzjonijiet edukattivi tal-Istat. Kawki jispjega kif l-ewwel missjonijiet ta' dan il-moviment bdew fil-Brażil, iżda issa mxew lilin fuq ix-xewqa tal-istess fundatur Father George Grima. Imma mbagħad bħal speċi xi mess ir-realtà tal-Afrika b'mod speċjali l-Etjopja u l-Kenja ħass il-bżonn li għandu jgħin ħafna iktar hemmhekk. U fil-fatt illum fil-preżent anke ġifieri minn żmien Dun George ħajalaq 7 snin mejjed issa f'Settembru x-xahar id-dieħel. Dun George ħass li jgħin ħafna iktar l-Etjopja u bena ħafna skejjel hemmhekk. Il-Moviment Missjonarju Ġesu fil-Proxmu ipparteċipa wkoll fi proġetti oħrajn, fosthom fil-Pakistan, il-Gwatemala u anke fil-Peru. Father Kawki temm jappella lil pubbliku biex jitenni l-ġenerożità tiegħu u jagħmel il-kontribuzzjoni għal dan il-għan, żgħira kemm żgħira. Għati bil-qalb biex inti tgħin lil xi ħadd li ma tafux imma li aħna naraw lil Ġesu f'wiċċu. Il-linji tad-donazzjonijiet huma diġà miftuħin.